Saif al-Islam Gaddafi l-iktar wieħed fost it-tfal tal-Kurunell Gaddafi li ħa prominenza tul il-konflitt. Il-ħadd fil-għaxija ribelli kienu qalu illi ħatfuh u ħafna ħasbu li mhux se narawha aktar libes l-aħdar iħeġġeġ lil niesu. Iżda dan il-lejl Saif reġa' der, ħieles, pożittiv u konfidenti il reġim ta' missieru għadu l-bot mit-tmiem. We are here, this is our country, this is our country, this is our people, and we live here and we die here. And we are going to win. Because the people are with us. That's why we are going to win. Look at them in the streets, everywhere. Qal li meta mxew lejn Tripli ribelli daħlu f'nassa li kienet preparata apposta mir-reġim. Saif qal li n-NATO kienet użat l-iktar teknoloġija moderna biex twaqqaf il-komunikazzjoni tar-reġim, inkluż ix-xandir tal-istat. Spjega iżda li r-reġim kien irnexxielu jagħmel ħsara li ribelli fl-aħħar sigħat u li missieru l-Kurunell Muammar Gaddafi jinsab tajjeb. Imma fl-aħħar sigħat, is-sinjal ta' kuraġġ li ta' Saif al-Islam reġa' ndifen wara kisba kbira għar-ribelli. Wara nofsinhar kompla ġdied f'diversi partijiet ta' Tripli, speċjalment dejn il-lukanda Rixos, proprjetà tan-nies illi jappoġġjaw lil Gaddafi. Iżda l-iktar konfront importanti kien dak f'Baba l-Azizja, il-kumpless fortizza ta' Gaddafi. Mijiet ta' ribelli baqgħu deħlin sal-kumpless innifsu fejn huwa maħsub li seta kien qed jistaħba il-Kurunell Gaddafi. Minn ġewwa l-fortizza ta' Gaddafi għal sigħat sħaħ instemgħu ħerġin ħsejjes ta' sparaturi u bombi u minn barra der duħħan kbir xhieda tal-ġlieda. Imbagħad fl-aħħar filmati li daru d-dinja id-dera tar-ribelli deħlin f'Baba l-Azizja. Rapporti mhux ikkonfermati qalu li dawn baqgħu deħlin sad-dar innifisha ta' Gaddafi ħaduha f'idejhom tant li tellgħu il-bandiera tagħhom fuq din id-dar. Ir-ribelli deru jkissru u jagħmlu l-post tagħhom. Sa issa la Gaddafi u lanqas it-tfal tiegħu ma deru. Iżda l-aktar kumment sinifikanti kien dak li ta' Ibrahim Dabaxi, il-mibgħu speċjali tal-ġnus Magħquda l-Libja, fl-aħħar ħinijiet qal li fi żmien 72 siegħa il-Libja ser tkun meħlusa kollha.